L-Organizzazzjoni għas-Sigurtà u l-Kooperazzjoni fl-Ewropa l-OSCE ikkundannat lil Partit Nazzjonalista għal fatt li din il-Kamra tal-Aħbarijiet ma tistax tintervista li żewġ kontestanti għal kap nazzjonalista Adrian Delija u Elix Borg. L-OSCE, l-akbar organizzazzjoni reġjonali ta' kooperazzjoni fid-dinja li tħaddan il-valur ta' ġurnaliżmu ħieles, laqet il-ment imressaq mill-kap ta' One News Joseph Caruana. Fittra mibgħuta mill-ambaxxatur Jan Bratu, rappreżentant tal-OSCE dwar il-libertà tal-medja, jingħaċċar li bil-projbizzjoni imposta fuq il-kandidati tiegħu milli jiġu intervistati minn dan l-istazzjon, il-Partit Nazzjonalista qed iwaqqaf lil pubbliku in ġenerali milli jisma' l-idejat politiċi u bekk jillimita l-aċċess għal firxa wiesa ta' opinjonijiet differenti. Fir-regoli tagħha il-Kummissjoni Elettorali tal-Partit Nazzjonalista ukoll iċċaħħad lil Delija u Borg milli jiddibattu ma' xulxin, dan fil-waqt li ċaħdithom milli jiġu intervistati minn mezzi tal-medja ta' partiti politiċi oħrajn jew medja mhux approvata mill-Kummissjoni Elettorali, fi kliem ieħor One News. Apparti minn hekk l-istess Kummissjoni Elettorali Nazzjonalista waqfet lil Adrian Delija milli jiġi intervistat minn One News, talba li ġiet minnu stess. B'dan l-istazzjon kien aċċetta din l-intervista u ftit wara One News irċieva email mit-tim ta' Delija fejn ġie konfermat li ġie mġiegħel iħassar l-intervista li kien talab hu stess ma' din il-Kamra tal-Aħbarijiet. Dan l-aġir ġab il-kundanna fost ħafna oħrajn tal-Istitut tal-Ġurnalisti Maltin, l-IGM, li ddikjara li dan huwa attakk serju fuq il-libertà tal-istampa u l-prinċipji demokratiċi.